L-emendi għal Public Administration Act se jkunu fuq net tal-aġenda tal-Parlament, dan hekk kif se jkun qed jerġa' jiftaħ wara l-vaganzi tas-Sajf. Emendi li se jkunu qed jobbligaw lill-Ministri responsabbli jieħdu parir tal-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, meta jkunu se jsiru ħatrit pubbliċi. Sostna dan il-wib tal-Gvern Byron Camilleri. Meta ser nibdew propju nhar it-tnejn se jkun qed ngħaddu emendi għall Competition Act kif ukoll imbagħad mit-tlieta nibdew diskussjoni vera importanti, dibattitu vera importanti fir-rigward ta' emendi għall Public Administration Act. Fejn fost l-oħrajn ser nagħtu aktar saħħa liċ-ċittadin, aktar saħħa li jkun jaf min huma il-public appointments ta' diversi chairman f'diversi awtoritajiet u anke ambaxxaturi. Il-ġimgħa li ġejja hija waħda importanti ferm fil-kalendarju tal-Parlament. Dan hekk kif it-tnejn 9 ta' Ottubru se jiġi ppreżentat il-baġit li għalih qed isiru l-preparamenti kollha neċessarji. Għandna kollox lest biex xedjul kollha lesta fejn il-Parlament mbagħad sammi anke 15 oħra jibda jiftaħ mhux biss flaxija kif narawh jiftaħ is-soltu, iżda ser ikollna seduti filgħodu, ser ikollna seduti wara nofsinhar u ser ikollna wkoll seduti flaxija. Għaldaqstant il-membri parlamentari, il-Ministri u s-Segretarji parlamentari ser ikollna anke ftit ġeħ ta' ras għaliex minkejja li rridu nkomplu naħdmu fuq il-pajjiż, irridu wkoll nkunu preżenti fil-Parlament għal dan il-maratona ta' seduti marbuta mal-baġit. Il-wib tenna wkoll li matul is-sajf sar ħafna xogħol preparatorju blan li l-Parlament ikollu pjan ta' ħidma mfassal sal-vaganzi tal-miliet. Kwistjoni oħra li kienet diskussa tul l-aħħar xhur kienet dik dwar il-ħinijiet tal-ftuħ tal-Parlament bid-diskussjoni mistennija tkompli fil-ġimgħat li ġejjin. Diskussjonijiet mal-oppożizzjoni għadhom ma bdewx minħabba raġuni waħda. Ma kienx hemm leadership tal-Partit Nazzjonalista. U issa minkejja li hemm kap tal-Partit Nazzjonalista xorta għadna tkollna mixed messages min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Il-Gvern huwa kommess li issa la darba jiftaħ il-Parlament u la darba jkollna kap tal-Oppożizzjoni ġdid nibdew id-diskussjonijiet mal-Partit Nazzjonalista.